F'dawn il-ġranet sajfin bix-xemx tiżrex u t-temperaturi jilħu l-40 grad Celsius, normali li wieħed jippjana xi ġurnata ħdejn il-baħar jew jieħu tazzilma kiesħa biex jifriska. Minkejja dan bosta familji jirabbu xi annimal id-dar u tajjeb li wieħed jiftakar li l-annimali wkoll iħossu sħana. One News żar il-Cat Cafe fiż-Żurrieq li ġie inawgurat f'Ġunju li għadda fejn stajna naraw il-ħidma li ssir biex il-qtates f'dan l-ispazju miftuħ igawdu mill-aqwa servizz u jibqgħu b'saħħithom, speċjalment f'dawn il-ġranet sħan. Tkellimna ma' Marisa D'Amato li tuħsib dan il-Cat Cafe li spjegat x'għandna nagħmlu biex nieħdu ħsieb l-annimali tagħna b'mod partikolari il-qtates. Mela, hemm diversi fatturi kif qed tajjeb l-annimali jħossu sħana kif iħossu il-bnedmin, dawk li huma l-qtates ta' barra u annimali meta ngħid annimali qed nisemmu wkoll il-qtat apart il-qtates l-asafar pereżempju wkoll għandhom bżonn daqsxejn ilma f'dawn il-ġranet verament sħan, jiġifieri importanti li nħallulhom dik il-biqja bl-ilma friska. Hija komplit tgħidilna li dawk li joħorġu biex jitimgħu l-qtates ta' barra jgħodu attent li jitimgħu bil-qies għaliex wara ftit ħin l-ikel ma jibqax tajjeb u jista' jiġi kontaminat minn insetti oħra. D'Amato qaltilna wkoll kif wieħed jinduna jekk il-qattus tiegħu qed iħoss is-sħana. L-qtates jintelqu ftit fi sħana ġifieri kif diġà tkellimna il-longa u sħana ħa taffettwhom bħalma taffettwa lilna hija normali, importanti li noqogħdu attenti li nibqgħu narawhom li qegħdin jieklu u jixorbu, imma l-bqija tarawhom jirqdu forsi jorqdu ftit iktar mis-soltu jew inkella daqsxejn mitluqin mhux daqshekk problema.